Il-Qorti Kostituzzjonali għandha tiddeċidi fi żmien ġimagħtejn dwar talba biex dokumenti li kienu esibiti f'kawża oħra għandhomx ikunu skartati. Il-qorti preseduta mill-imħallef Joseph Zamit McKean qed tisma' l-kawża kostituzzjonali miftuħa mill-ex kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil dwar ksur ta' dritt għal smigħ xieraq. Dan wara li l-imħallef Antonio Mizzi irrifjuta li jirrekuża milli jisma' l-appell imressaq minn 7 persuni fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat kontra id-digriet tal-Maġistrat Ian Farrugia li kien sab li hemm biżżejjed provi biex tinfetaħ inkjesta kriminali fuq persuni li semmew fl-iskandlu tal-Panama Papers. Il-persuni msemmija fl-inkjesta huma l-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Chief of Staff tiegħu Keith Schembri, il-Ministru Konrad Mizzi, Brian Tonna u Carl Cini minn Nexia BT, Malcolm Sherry sieħeb fin-negozju ma' Keith Schembri u Adrian Hillman, l-ex-direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers. Simon Busuttil kien talab ir-rekuża tal-imħallef Mizzi minħabba li hu miżżewweġ lill-Ewroparlamentari Laburista Marlene Mizzi li għaddiet diversi kummenti politiċi dwar l-iskandlu ta' Panama Papers. Dan skont il-prinċipju legali li l-ġustizzja mhux biss issir imma tidher li qed issir. Fis-seduta ta' tlieta l-avukati tal-appellanti sostnew li l-argumenti li saru u d-dokumenti li kienu preżentati quddiem l-imħallef Antonio Mizzi mhumiex ammissibbli għaliex dawn jagħmlu parti minn inkjesta li hi sigrita. Dan kien kontestat mill-avukat Jason Azzopardi li qed jidher għal Simon Busuttil fejn sostna li l-parti l-oħra qed ħawwat apposta bejn dak li hu ammissibbli u dak li hu rilevanti. U qal li fost id-dokumenti li l-avukati tal-appellanti jridu li jiġu skartati hemm traskrizzjoni ta' diversi dikjarazzjonijiet tal-imħallef Mizzi li jgħid li jdejquh ħafna argumenti dwar ir-rekuża tiegħu. Dokumenti ieħor li l-avukati jridu li jiġi skartat u fejn Simon Busuttil qed jiġi rikonoxxut li għandu interess ġuridiku fil-kawża, filwaqt li r-rapporti tal-kummenti ta' Marlene Mizzi fil-Parlament Ewropew huma essenzjali għaliex fuqhom tistrieħ il-kawża kollha dwar il-prinċipju legali li l-ġustizzja mhux biss issir imma tidher li qed issir. Id-deċiżjoni tal-qorti mistennija tingħata fis-27 ta' Frar. L-avukati Mark Vassallo, Aaron Mifsud Bonnici u Paolo Lija qed jidhru għas-7 appellanti filwaqt li l-avukat Jason Azzopardi qed jassisti lil Simon Busuttil.